Il-maltemp li jagħmel fuq pajjiżna fl-aħħar jiem qed iwassal biex ir-riċerka fuq l-għasafar permezz tal-insib tkun aħjar. Hekk qalilna l-President tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti Lukas Mikallef li spjega kif minħabba dan it-temp il-migrazzjoni tal-għasafar qabdet sew. Der li anka b'da temp li qed jagħmel ukoll migrazzjoni qiegħda taqbad mhux ħażin u nistennew li jkun hemm iktar għasafar u nixtiequ li jkollhom ukoll xrieket xjentifiki biex nkun nistgħu ngħidu li bħas-sena l-oħra bħas-sena preċedenti din is-sena r-riċerka tkun waħda valida u propjament pożittiva. Lukas Mikallef spjegalna kif l-FKNK torbot lin nassab mar-regolatur b'ħidma tul l-istaġun ta' riċerka tal-insib kollu wara l-ftuħ tiegħu fl-20 ta' Ottubru. Spjega kif hemm proċess sħiħ ta' kif in-nassab jieħu nota ta' kull għasfur li jinqabad qabel dawn jerġgħu jintelqu. Meta jaqbad għasfur tieħu nota, meta jkollu ċurket irid jieħu nota tan-numru ta' ċurket, jikteb dan in-numru wkoll qed jiffilmjaw l-għasafar jiġu filmjati l-għasafar li jinqabdu ma jkollhom ċurket u qed jintelqu lura. L-istess ukoll sistema ta' free phone fejn nassab irid iċempel l-regolatur l-WBRU propju fejn dan irid jgħid li hu qabad xi għasafar jew le.